Il-gruppi rivali fiħdan il-Partit Laburista qed iħarxu u jkabru l-avvenimenti rispettivi tagħhom hekk kif kollox jindika illi l-ismijiet prinċipali li jridu jieħdu s-siġġu ta' Kastilja mu jiddejqu xejn jimmobilizzaw lill-partitarji Laburisti. Din il-ġimgħa kien imiss lill-Ministru Ian Borg illi ċaqlaq lin-nies tiegħu wara li f'survey interni li sar mill-Labor Borg ħareġ bħala wieħed mill-inqas favoriti. U allura mal-ewwel beda b'kampanja qalila biex ilaqqa lin-nies tad-distrett fejn il-kelma qed tiġri li Ian Borg għandu kollox preparat biex jieħu fidejh it-tmexxija tal-Partit Laburista. L-avveniment ta' Ian Borg sar ukoll ftit tal-jiem biss wara li l-Ministru Owen Bonnici kellu dak il-ħafna sejħu show of force b'avvenimenti li sar f'Bigi u li fih ħareġ biċ-ċar li anke hu immobilizza lin-nies tiegħu. Is-sitwazzjoni ta' Owen Bonnici hija waħda partikolari ħafna għaliex fil-każ tiegħu ismu ftit li xejn issemma, iżda sorsi minn fost dawk li kienu għall-avveniment tiegħu qalulna li l-Ministru Bonnici diġà għandu kollox lest għat-tellieqa tal-leadership. Skont il-ġurnal Times of Malta, l-istħarriġ intern tal-Partit Laburista jpoġġi lil Chris Fearn fil-pole position bl-MP Laburista Miriam Dalli warajh. Isegwi il-Golden Boy ta' Muscat Konrad Mizzi, Ian Borg eżatt warajh fil-waqt li Robert Abela jidher ikaxkar lura.